3 impjegati torok illi ħadmu fuq il-proġett tal-bini tal-iskola primarja tal-Imsigda qegħdin friskju li jintbatu lura pajjiżhom. Dawn it-3 ħaddiema qed jaffaċċjaw ir-riskju li jintbatu t-Turkija wara li min ħaddimhom naqas milli applkalhom għal permess ta' residenza f'pajjiżna minkejja li jagħmlu diversi xhur jaħdmu fuq l-iskola tal-Imsigda. Enes Tazdermir u Zija Dali, 2 mill-impjegati li tqabdu minn kuntrattur illi ħadem fuq il-bini tal-iskola primarja bil-ħaddiema jqattaw xarejn bejn Diċembru u Frar jaħdmu f'dan is-sit ta' kostruzzjoni. Iżda minkejja dan ix-xogħol il-ħaddiem qed jallegaw illi min ħaddimhom naqas milli applkalhom mal permess ta' residenza f'pajjiżna mal-Aġenzija Identità, bir-riżultat li baqgħu mingħajr status legali f'pajjiżna. Kienu dawn l-istess ħaddiema illi tkellmu ma' Times of Malta illi stqarrew li huma kienu infurmati li l-karti neċessarji kienu kollha għand l-Aġenzija Identità filwaqt li serħu rashom dwar dan għaliex kienu qed jaħdmu fuq proġett tal-Gvern. Huwa għalhekk li assumew li kollox kien miexi b'mod legali. Iżda minkejja dan huma ma rċivew l-ebda notifika mingħand Identità b'din l-istess aġenzija tikkonferma mal-ħaddiema illi ma rċevit l-ebda notifika dwar dan il-permess residenzjali tagħhom. Kien fid-dawl ta' dan illi wieħed minn dawn il-ħaddiema tkellem ma' uffiċjali tal-immigrazzjoni sabiex l-istatus tagħhom isir regolari. Iżda ġew infurmati li għandhom jitilqu minn pajjiżna minnu fih. Jider li b'kollox kien hemm 7 ħaddiema oħra li kellhom jitilqu minn pajjiżna. Il-kuntratturi ta' dan il-proġett tal-Gvern spjegaw illi kienu huma li applikaw għal permess residenzjali ta' dawn il-ħaddiema. Iżda wara li l-ħaddiema esprimaw il-ħsieb illi se jitilqu mix-xogħol f'Marzu li għadda, il-kumpanija rrevokat l-applikazzjoni tagħhom. Il-ħaddiema jappellaw minn din id-deċiżjoni mal-Bord tal-Appelli tal-Immigrazzjoni.